Bitkabbir ekonomiku qed tinħoloq middle class ġdida, soċjetà li mixja lejn livell tgħixin ogħla u l-mobilità soċjali biex naraw li l-uliedna ikunu aħjar minnha. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervent qasir il-ħadd filgħodu fuq One Radio. Jiġifieri dak li jkun jitla' skaluna tnejn jekk jista' jkun indana taraġ fi żmien meta naraw li uliedna ikunu aħjar minna dik li tfisser mobilità soċjali li kulħadd jitla' tarġa' żewġ tarġiet u iktar matul ħajtu biex uliedna ikunu aħjar milli aħna. Il-ħolqien tax-xogħol li wassal ukoll għall-inqas rata ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna kien element kruċjali biex inkiseb dan ir-riżultat. Qiegħed jiżdied ix-xogħol u xogħol aħjar illi f'dawn l-ewwel sessin ta' dal-gvern żdiedu 20,000 post tax-xogħol. Imma fuq kollox illum għandna wkoll konferma illi qed tinbena middle class ġdida, illi għandna nies illi qegħdin jolew il-fuq fis-soċjetà, qegħdin jolew il-fuq fl-standard of living tagħhom. Mhux ta' bxejn tenna l-Prim Ministru li stħarriġ juri kif 80% tal-Maltin jemmnu li l-ekonomija sejra tajjeb. Il-middle class ġdida tenna l-Prim Ministru qed tinbena wkoll għaliex naqsu bi kważi 40% il-persuni li jiddependu mis-servizzi soċjali għall-għejxin tagħhom. Rridu naraw persuni li għandhom jiddependu fuq ir-relief, nies li ġenwinament ma jistgħux jifilħu jaħdmu biex dawn il-persuni xorta ngħinuhom. Dawn huma kollha iżda s-sintomi sinjali ċari ħafna ta' middle class ġdida li qed tinbena. Muscat tenna li issa trid tkompli l-ħidma biex dawn is-suċċessi jirriflettu foqsma oħra bħal dak tas-saħħa. Sforz li wassal għal investiment li mingħajr ma nħareġ ċenteżmu minn but il-poplu ġab is-servizz ta' Air Ambulance bejn Għawdex u Malta. Sitwazzjoni fejn pazjent jista' jinqeda iktar malajr filwaqt li l-Forzi Armati ta' Malta li qabel kienu jwettqu dan ix-xogħol ikunu jistgħu ikomplu jiffukaw fuq is-sigurtà tal-pajjiż. Ħidma wkoll biex fis-settur tal-enerġija fil-ġimgħat li ġejjin ikollna tanker tal-gass temporanju li jkompli fil-wegħda ta' dan il-gvern għal kontijiet orħos. Aħna l-punt tagħna aħna xtaqna li kieku ngħaddu mingħajru dan it-tanker temporanju li kieku sibna il-gas, il-pipeline tal-gas li kien wieħed għal ħafna snin għal 25 sena l-gvern ta' qabel u qatt m'għamel għal raġunijiet li jaf forsi l-kap tal-oppożizzjoni. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru tenna l-awguri tiegħu lill-atleti Maltin li qed jirrappreżentaw lil pajjiżna fl-Olimpjadi ta' Rio.